Jina Christiana, mil-Mosta, un-għallem iċ-ċiniż mad-Direttorat għat-Talim ta' matul il-ħajja. Il-ni 4 snin nagħlem dan il-kors. Iltqajt ma' diversi persuni, nis li jħobbu jivvjaġġaw, nis li jaħdmu fin-negozju, żgħażagħ, anzjani u nis li jħobbu jitgħallmu lingwi u kulturi differenti minn tagħna. Soddisfazzjon tiegħi u meta nisma' l-istudenti jivvjaġġaw u tkellmu man-nies tal-lokal, oħrajn avvanzaw fil-karriera tagħhom waqt li oħrajn bħali komplew jistudjaw iċ-Ċiniż. Sinċerament, mħossni onorata li nagħlem lill-adulti. Ħadd m'għandu jaqta' qalbu, it-tagħlim huwa bżonn jus matul il-ħajja kollha.